Madwar 6,000 vettura importati minn barra pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ġew spezzjonati mill-uffiċjali tal-Pulizija f'dan l-iskwadra tal-vetturi misruqa. Fl-aħħar jiem it-taqsima bdiet topera minn kwartieri ġodda fix-Xatt tal-Marsa wara investiment f'apparat bl-aħħar teknoloġija. L-Ispettur Arter Merċieqa li jmexxi din l-iskwadra qal li l-uffiċjali jinvestigaw kull xorta ta' reati kriminali marbuta ma' vetturi. Serq ta' vetturi, serq minn ġewwa vetturi, cloning ta' vetturi, meta ngħidu cloning ifisser illi karozza l-identità tagħha ġiet użata fuq karozza oħra u reati oħra relatati mal-vetturi, anki ħsarat fuq vetturi bħal ħruq ta' vetturi. L-iskwadra hija maqsuma f'żewġ taqsimiet b'dik teknika li tispezzjona l-vetturi u dik investigattiva li tagħmel analiżi tal-istorja tal-vettura importata jew tkun qajmet xi suspett li setet kienet misruqa. Ix-xogħol tagħmlu id fit mal-Europol u l-Interpol, hekk kif l-iskwadra tifforma parti mill-Karpol. Kull vettura qabel ma tiġi rreġistrata tiġi vvettjata min-naħa tagħna bħala pulizija u f'każ li jkun hemm rapporti minn dak il-pajjiż li tkun ġiet importata dik il-vettura, aħna hemmhekk nibdew l-investigazzjoni tagħna u kollaborazzjoni mal-pajjiż li jkun barrani nidentifikaw u naraw kif nistgħu ngħinu dak il-pajjiż barrani. L-Ispettur qal li f'każi ta' vetturi li jintużaw f'reati kriminali, il-Pulizija ma tibniex l-investigazzjoni tagħha fuq in-numru tar-reġistrazzjoni, iżda tidħol ħafna aktar fil-font. Meta vettura tintuża f'reat, ħafna drabi l-identità tagħha tkun ġiet mibdula. Ġifieri l-plates ma jkunux jikkorrespondu ma' dik il-vettura, jista' tilkas anke kien hemm babis fuq din il-vettura sabiex l-identità tagħha tiġi mistura, u mbagħad hemmhekk jidħol l-ekspertiż tad-dipartiment tagħna li jmur fuq il-post u jara jistax jistabbilixxi l-identità vera ta' dik il-vettura. Mistoqsi dwar is-serq ta' vetturi f'pajjiżna, l-Ispettur Merċieqa qal kif f'sena waħda ikun hemm bejn 340 u 360 rapport ta' karozza misruqa. Waqt l-istqar li jinstabu ma' 30% tal-vetturi misruqa, qal li ħafna drabi is-serq isir biex jitwettaq reat jew biex tinbih f'parts. Mhux neċessarjament kollha jkunu fil-verità rapporti ta' serq. Dan għal fatt li ġieli kellna każi fejn is-sit kun nesa fejn jipparkja l-vettura, mar biex isib din il-vettura fejn min għalih li parkja u hemmhekk ikun għamel rapport li din il-vettura ġiet misruqa. Din l-iskwadra wkoll bniet database tas-serq tal-karozzi bil-ħsieb li minnu tiġi stabbilita l-aktar lokalitajiet li minnhom jinsterqu vetturi sabiex eventwalment tiżdied il-viġillanza f'dawn l-istess lokalitajiet.